Malta tal-Maltin, mhux tal-barranin. Malta tal-Maltin, is-sawtu lil-ħutna. Nisimgħuhom minn votna u jsawtu lil-ħutna. Nisimgħuhom minn votna u jsawtu lil-ħutna. Patriotti! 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 Oh! Importa? Ismawni naqra, ma tkoplu għajru. Imma smawni l-ewwel. Ġibri jedem li kellimni ma nafux jien. Għalli per pjazzo, ma nafux. L-ewwel darba tqajtni. Ma nafux. U nirringrazzjakom il-qalbi l-ikbar birthday present li stajt tagħtu laqda. Għax vera paxxejtuna l-lum. U thank you. Għax ħat wassal biex il-ħanet il-ġaz Malti. M'għandhomx ċans, omma, m'għandhomx ċans. U dan ma ħanaċċettawh qatt. Nispiċċa. Jitellefx għal Konfuċjus. Issa jitkellem ftit xaħat għallu xaħat. Xaħat tagħmel programm. Dal-programm jien. Għalluri għaw xie programm. Għaw xie programm u jgħamil dan affarijiet li joqtu il-nies li huwa attwali fuq is-sitwazzjoni ta' Malta. U spiċċajna rajna kopja Afrikana. Ejja għajtu għodek il-bombja!